Illum qegħdin ġewwa l-Home tal-Imtarfa biex inħabbru t-tieni fażi ta' proġett pilota li kien beda fl-2017 ġewwa l-Home tal-Imsida. Ġewwa l-Home tal-Imsida konna bdejna naraw x'attivitajiet hemm bżonn li nagħmlu biex inżommu lill-anzjani tagħna f'dik il-home attivi kemm jista' jkun il-ħin kollu. Illum dan il-proġett pilota infetaħ, itkabar, qiegħed sar mellieħa, imsida, mosta u mtarfa u fih permezz ta' ħaddiema li ġew trejnjati ħloqna diversi inizjattivi ħalli nagħtu spazju u nimlew il-ħin lill-anzjani tagħna b'attivitajiet kreattivi li huma jieħdu pjaċir jagħmlu. Attivitajiet kulturali, spiritwali, soċjali, edukattivi u kulħadd isib in-niċċa tiegħu u jiżviluppa dak ix-xewqat u t-talent li jkollu biex permezz hekk jgħix ħajja ta' kwalità għolja. Aħna rridu li l-anzjani tagħna li jkunu fil-homes tagħna jieħdu pjaċir jgħixu. Jieħdu pjaċir jgħixu qishom ħajja normali, qishom għadhom jgħixu fl-ibliet u fl-irħula tagħna. U allura permezz hekk inkunu qegħdin inkabruhom il-kwalità ta' ħajja u jkunu jistgħu jgħixu b'dinjità. U dan hu l-iskop tagħna li l-anzjani anke jekk ikunu f'homes mhux ikunu qishom reġimentati b'dak li jista' joħloq l-institutionalization, imma jkollhom niċeċ illi permezz tagħhom ikomplu jiżviluppaw l-abbiltajiet tagħhom. Jieħdu pjaċir illi qegħdin jagħmlu dik l-attività, jitgħallmu xi ħaġa, jagħmlu li xi ħadd ieħor xi ħaġa u wkoll ikunu kreattivi. Fl-aħħar mill-aħħar, jekk xi ħadd li jkun ġew home hawnhekk u jirnexxielu jagħmel cake fejn daqgħet m'għamlu u jiġu tfal tiegħu u mbagħad jaqsam il-cake miegħu, dak ikun qiegħed ukoll li tfal tiegħu jgħidulhom ara għamilt cake u nannu jiġu jaraw jgħidu ara nannu qatt ma sajjar xejn imma fl-aħħar sajjar cake. Jiġifieri dawn huma attivitajiet żgħar ħelwin li permezz tagħhom noħolqu ħafna spazju għal kobor tal-imħabba. U meta jkun hemm din ġenerata il-kwalità ta' ħajja tiżvilupp iktar u kulħadd jieħu pjaċir iktar jagħmel dak li jkun qed jagħmel, il-ħaddiema jieħdu pjaċir iktar jiġu għax-xogħol u jkun hawn ambjent aħjar bil-kwalità ta' ħajja li s-soltu wieħed jgħix fl-irħula u fil-bliet tagħna ġewwa djar tagħhom.